Fl-aħħar sigħat pajjiżna reġa' reġistra żewġ fatalitajiet oħra kaġun tal-COVID-19 bil-vittmi f'Malta issa telgħu għal 308. L-aħħar żewġ vittmi kienu raġel ta' 84 sena u mara ta' 97 sena li mietu fl-isptar Mater Dei. Bejn it-tlieta u l-erba' nstabu 226 każ ġdid, bil-każijiet attivi jitilgħu għal 2504. Aħbar tajba li fiqu 220 persuna biex issa bħala total fiqu 18,720 persuna. Il-total ta' każijiet minn Marzu l-hawn tela l-21,532 każ. Dan fil-waqt sal-jum ta' tlieta ingħataw 68,779 tilqima b'total ta' 21,767 persuna illi tlaqmu kompletament bit-tieni doża. Sa issa fix-xahar ta' frar kellna 41 fatalità fil-waqt li kellna 3629 każ ġdid u quddiem dan kollu il-Prim Ministru qed jibqa' jirrepeti il-frażijiet retoriċi tiegħu. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal mument. James Aronellu, Net News.